L-intrapriża ta din il-ġimgħa ġabni fiż-żona industrijali ta' San Juan f'din il-kumpanija li jisimha Avnet li taħdem fil-manifattura elettronika. Aktar tard se mmur fiż-żona industrijali tal-Marsa, hemmhekk se mmur fil-kumpanija Jaguar Limited li taħdem ukoll f'dan is-settur. Il-kumpaniji huma distinti differenti minn xulxin imma li jaħdmu fl-istess settur b'mod ġenerali. Se niltaqa' mal-Operations Manager ta' din il-kumpanija, is-Sur Joseph Buġeja li se jispjegali x'jagħmlu eżatt hawnhekk prodotti ma jimmanifatturawx imma jagħmlu produzzjoni għal kumpaniji fl-industrija madwar id-dinja kollha. Ħamur biex niltaqa' miegħu jispjegali aħjar u anka ma' ħames ħaddiema: min fir-riżorsi umani, min fil-proċess tad-data u min saħansit tal min student hawnhekk illum se jgradwa biex isir inġinier. Basikament illi naħdem 12 sena f'dan is-settur tal-industrija manifattura elettronika. Bdejt naħdem fid-dipartiment ta' kwalità fejn kont niċċekkja ċertu tip ta' xogħol. Il-qudiem xi sena nofs wara basikament inqalet opportunità oħra fejn nimxi f'dipartiment ieħor, id-dipartiment li llum jissejjaħ Product Data. Fejn f'dan id-dipartiment id-data kollha li aħna nirċievu mingħand il-klijenti tissarra f'data biex il-team ta' produzzjoni jkun jista' jaħdima u finalment isir jiġi kreat il-proġett finali. L-iktar ħaġa li tieni sodisfazzjon hija meta nibgħat emails lid-dipartimenti differenti kollha l-kollegi tiegħi fejn ikun hemm proġett li l-estejtu minnaħa tiegħi. Sort of il-kick-off tal-proġett u kull dipartiment mbagħad irid jibda jagħmel il-parti tiegħu biex finalment il-prodott jintbagħat għand il-klijent. Ħana laqa 5 snin dal-waqt fil-ġimgħat li ġejjin bdejt minn amministrazzjoni bħala segretarja. Eventualment bdejt kif xi task li mulaw fil-human resources u issa hemm inixxi nkun parti mill-grupp tal-human resources. Tipika tiegħi, ovvjament induru rapporti ta' dik il-ġurnata li ikun hemm bżonn li ngħaddi dokumenti l-managers tiegħi, niġbru dokumenti fuq attendenza u ħinijiet biex ovvjament ikun x'istan ipproċessa l-pagi eventualment. Hemm emails ta' kuljum li ovvjament affarizzar li nqalgħu ta' kuljum ovvjament biex nassistu u ngħinu kif nistgħu l-impjegati tagħna wara kollox. Il-kumpanija investit fija billi tatni opportunitajiet li nattendi courses relatati ma' dan is-settur. Mort training ukoll il-Ġermanja, ġifieri jekk u wieħed persuna trid timxi l quddiem iva llum hawn l-opportunitajiet u tista' tasal sa fejn tixtieq tasali. Jiena nista' ngħid għal sħabi stess li rajt ovvjament jikbru biss fil-ħames snin li jiena ili hawnhekk li bdew minn machine operators u baqgħu tilgħin pass ovvjament sa machine setters, supervisors u eventualment anke operations manager. Jiena li naħdem ġod il-kumpanija 11-il sena. Ili 18-il sena naħdem f'tip ta' industrija. Dejjem kien joġobni l-electronics. Dħalt hawnhekk bħala operator, jiġifieri normali. Mbagħad avvanzajt għal machine setter, nista' tjal-magni minn ġewwa biex l-operators jaħmu. U bat wara ftit il-ħadd shift leader, l-esperjenza li kelli u hekk sabuni tajjeb. U ma' żmien kelli l-opportunità li nilħaq supervisor. Ili 8 snin f'din l-industrija, bdejt bħala machine operator, kont nittestjaw niprogramma u boards bħal dawn, eżempju. Ħajretni għax dejjem jogħġobni l-electronics, minn dwar żgħar dejjem nilab niftaħ xi karozza tal-electronics u hekk. Meta dħalt hawnhekk u bdejt nara dawn l-affarijiet iktar interessatni l-affari u ħadd kors tal-electronics. Llum il-ġurnata ġibt il-kors tal-electronics technician. Kont apprentista ta' hawnhekk, hawn l-opportunità biex nkun apprentista ta' hawnhekk.
bdejt nidħol iktar fid-dettall x'inhu huma x'mhumiex. Fil-fatt għandu ġbitni dal-affari li bajt fuq l-istess taqsim u bajt nistudja. Jgħat f-bachelors, bħal-lessa għadna mel bachelors degree fuq l-electronics u koll. U jinvolva ħafna fuq designing, process ta' li tuħu biex tasal minn point A to point B, affari jgħidek. Ftit waħna niggrawdu bħala electronics engineer. Bħala xogħol jinvolvi iktar il-proċess ta' proġett, iktar kif enhance quality biex kemm jista' jkun iktar effiċenti, tħol iktar in detail fuq dawn l-affarijiet bħala testing u hekk jista' jsir aħjar. Jiena xogħli nbiddel naqra mhux ħażin għax daqqa jkun hemm xi problemi mal-magni, imur narhom, ikolli xogħol fuq maintenance. X'kemm jista' jkun fuq ix-xogħol inħobb nitgħallem. Allura hawnhekk ituni l-opportunità li nitgħallem u kemm jista' jkun jew pjaċir nitgħallem biex ikolli iktar xogħol tipo differenti x'nagħmel. Dunajt li dejjem tevolvi din l-industrija, dejjem hemm challenges ġodda, dejjem issib affarijiet li jinteressaw kiżhom u iktar taħdem fuqhom. Electronics illum il-ġurnata f'kollox jidħol. Tista' minn karozza, power stations, turbines, kollox. Iva, aħna bħala bnet innormal tal-daw l-aħħar 30 sena. Inħadmu kważi mitruħ. U l-prodotti li nipproduċu huma boards elettroniċi li jintużaw f'diversi azzjendi fejn hemm kumpaniji li jaħdmu bil-hydropower stations, kumpaniji oħrajn fejn għandhom bżonn sensors. Aħna nesportaw kemm lejn l-Ewropa, speċjalment lejn il-Ġermanja, u kif ukoll lejn l-Amerika, il-Ġapan, il-Ċina u pajjiżi oħrajn fejn il-klijenti tagħna jkollhom bżonn il-prodotti li jiġu manifatturati. Li naħdem għall-kumpanija għal dawn l-ħar 28 sena. Bdejt bħala quality assurance u mxejt il-karriera tiegħi mxejt diversi setturi fil-kumpanija. Kelli wkoll esperjenzi kemm għumalt u kif ukoll barra. Illum il-ġurnata nokkupa l-karika ta' operations manager. Dawk l-esperjenzi personali u anke professjonali ta' dawk il-ħaddiema, żgulli possibilment bħali bajtu mistaġba imsaħra bil-kumpaniji li għandna fil-gżejjer Maltin li jagħmlu dat-tip ta' xogħol sofistikat elettronika avvanzata ħafna li tiġi kollha kemm hija esportata internazzjonalment f'industri oħrajn madwar id-dinja. U li jiena personalment ma kontx naf li din il-kumpanija kienet hawnhekk fil-gżejjer Maltin u toffri dawn l-opportunitajiet anke ta' xogħol u karrieri lil diversi ħaddiema fil-gżejjer Maltin stess. U l-kontribut enormi li qed tagħti l-valur miżjud fl-ekonomija Maltija. Kumpanija simili imma fuq skala iżgħar għax ma tħaddimx mit ħaddiem, imma tħaddem madwar 5 hija l-kumpanija li semmur issa fil-Marsa. Jisimha Jaguar Limited u tispeċjalizza f'prodott partikolari ħafna f'industrija li wkoll hija partikolari ħafna. Ħammur biex niltaqa' ma' Joe Gingell, is-sit il-General Manager ta' din il-kumpanija. Bdejna mit 2001 uffiċjalment. Imma jli f'dan settur fuq 35 sena tista' tgħid. Kont qed niżgħir 22 sena. Huwa industrial electronics aħna jtulu. Biżens mhumiex huma jintużaw l-affarijiet li nagħmlu ġo magni u apparat. Biżens ma jkunx hemm volumi kbar. Jkun hemm bżonn ċertu standards li jridu jintlaħqu u jiġu segwiti. Huwa mrili imma huwa elektroniku. M'hemmx affarijiet parts jiċċalqu, għalha m'għandekx wear and tear.
prodott jispiċċaw hekk, reda huwa għet minn prodotti, kienna jingħidu l-heating u jkun hawn il-contacts għandu hawnhekk. Mhumiex affarijiet se ssibhom fid-djar u affarijiet minn dan. Normalment dawn jintużaw ġewwa makkinarji fejn jagħmlu l-plastics. Dak il-makkinar tal-plastic injection daw jixħalu u jitfu lil-heaters tal-makkinarju. Parti jekk aħna ġifri da pala l-proċess il-materjal ikun jatmana, ġifri titħol l-order għant il-persuna, tafu kollant minn settur, meta irriduha u nibdow nibnuha. Issa jena l-estate il-power unit waħħalt il-modjum, issa għandaħħal il-circuit inqabbada hawnhekk. Mbagħad tiġi s-saldjata u taddi għal-go no go testing. Bdejt nagħmlu dan ix-xogħol mill-1989. Nista' ngħid kważi kważi twilit fih għax il-papa tiegħi huwa technician allura dejjem narah għaddej b'daw l-affarijiet id-dar u jisu minn dejjem kien jolqotni u bħala sodisfazzjon għaliex isek bħal meta uġġett qed tibni inti u qed taraħ lest u b'hekk tik sodisfazzjon li taraħ jaħdem mhux hekk. Provajt xogħlijiet oħra, pereżempju naħdem fil-uffiċċijiet u hekk. U nippreferi nagħmel xi ħaġa li nkun nista' nara jisni timbena bidejja, iktar nippreferi. Allura ddeċidejt napplika għal xogħlijiet fl-electronics. Kważi kważi nista' ngħidlek da xogħol jagħmlek tranquill. Tu pjaċir tagħmlu, qed tibnih, tittestja tara li ġiet tajba li kważi kważi huwa bħala terapija jiġi għaliex meta tibda tagħmlu isek tkun sodisfatta bli qed tagħmel. L-esperjenza li għalmu lili nuhu pjaċir nagħdiha l-ħadd ieħor. U li tibni ħaġa mill-bidu sal-aħħar tittestja għall-inqas jaħdem diġà sodisfazzjon. Jiena bażikament bdejt mix-xejn. Minn dejjem xtaqt ikolli xi ħaġa tiegħi minn dejjem. Ma dejjem ħdim f'din l-industrija. Jiena kont għamilt erba' snin kors ta' technician. Kien dik m'għadix teżisti imma saret illum hemm l-MCAST qabel kien jisimha l-Fellenberg Training Center. Kont mort kors. Ġematej, nżerġa Denmark u niżilt dik l-ewwel esperjenza, niżel prodott minn barra lej Malta, mhux sib xi ħaġa l-istra. Minn hemmhekk issa ilja fuq 20 sena għaddej. Ma tantx inħadmu nies għaddejn ħames minn nies imma kollha l-biċċa kbira. Nis il-lum, għagġa il-lum miħaj, mux miħaj meta neħad mufdaq, ħanedu għal-nom neħad mufdaqqa, fuq 30 sena u koll. U għamminnum il-lum jaħdmu iktar minni l-esperjenza li għandhom. Nis ta' kwalità.